Mill-inkjesta maġisterjali brabta mal-mewta traġika ta' Mirabel Falzon, ħareġ ċar li dan il-każ kien riżultat tal-burokrazija fih dan l-entitajiet tal-gvern. Mirabel Falzon mietet fit-19 ta' Lulju tal-2024 meta ntlaqtet minn ġebel li waqa' fiż-żona tal-Munxar fil-limiti tal-Bajja ta' San Tumas. Dan il-ġebel waqa' mill-fdalijiet tal-batterija militari tas-seklu 18 magħrufa bħala tar-Riħama. F'konferenza li saret issib f'din l-istess żona, l-avukat tal-familja ta' Mirabel, Konrad Borġmanxe, spjega ma' Net News li dan il-mewt kien kollu tort it-traskuraġni tal-gvern hekk kif appellaw dwar il-periklu li hemm f'din iż-żona. L-inkjesta sabet u li kien hemm traskuraġni li inċident bħal da seta' ġie evitat. Tajjeb, minn ġibdet l-attenzjoni kemm il-darba, ġifieri anke fl-atti tal-inkjesta stess jidher ċar li l-attenzjoni nġibdet snin qabel, ġifiri kienu ilu jitkellmu fuq għal jew periklu hawnhekk, u sfortunatament azzjoni qatt ma ttieħdet. Da seta' faċilment tiġi magħluqa kif tidher li qiegħda magħluqa llum biex jekk hemm periklu ma nissograwx li jintilfu ħajjiet bħal ma ntilfet. Naħseb huwa każ uniku, ma nafx b'każ ieħor li ġara xi ħaġa l-istess, jiġifieri nuqqas tal-awtoritajiet. F'din il-konferenza kien hemm ukoll il-ġenituri ta' Mirabel kif ukoll l-attivista Konrad Nilgat li kien għamel appell dwar il-periklu ftit jiem biss qabel ma seħdan l-inċident traġiku. Huma spjegaw kif fl-inkjesta il-Maġistrat Antwanna Ġusbonnici sostna li minkejja r-rapporti li jagħmlu l-kunsilli lokali, l-NGOs u ċ-ċittadini privati dawn ir-rapporti ntilfu fil-burokrazija tal-entitajiet tal-gvern. U għalhekk li r-riħama tħallit tispiċċa fl-istat li tinsab fih issa. Sostnew ukoll il-Maġistrat sabli għalkemm kien hemm diversi tentattivi matul is-snin biex il-bini jiġi restawrat, dan qatt ma seħħ minħabba nuqqas ta' fondi u riżorsi. L-Avukat Borġmanxe temm billi spjega rakkomandazzjonijiet finali li jagħmel il-Maġistrat dak kollox li sab waqt li ħejja l-inkjesta. Għalhekk il-Maġistrat jissolleċita l-awtoritajiet responsabbli sabiex minnu fihom nerdew min ineħħu l-periklu li hemm f'din il-binja qabel ma terġa' sseħħ disgrazzja oħra. Jirrakkomanda li għandu jkun hemm entità waħda ċentrali sabiex tirċievi rapporti dwar bini tal-gvern jew bini privat kif ukoll dwar swar jew irdum jew bini abbandunat li huwa ta' periklu għall-pubbliku. Sabiex tkun tista' tittieħed azzjoni immedjata u hekk tkun aktar faċli għall-pubbliku sabiex jippreżentaw rapporti urġenti dwar bini perikolus u imminenti li jaqa'. Bekk forsi jiġu evitati inċidenti fatali bħal dawn. Ġifieri naħseb il-konklużjoni hija waħda ċara, tajjeb li kien hemm nuqqas mill-awtoritajiet. Intant fi stqarrija l-Partit Nazzjonalista stqar illi din l-inkjesta wriet il-bżonn ta' bidla vera fil-mod kif pajjiżna jitmexxa filwaqt li sostnew li l-Partit Nazzjonalista jemmen bis-saħħa li f'Malta hawn bżonn ta' gvern li jaħseb kif jista' jevita traġedji u mhux gvern li jkun reattiv biss wara t-telfa ta' xi ħadd. Sostnew ukoll li hemm bżonn li l-gvern iġorri responsabilità politika għal dan il-każ.